Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Nispera li nkun nista' nerġa' niltaqa' magħkom għal programm ieħor. Dan kien il-kumment li x-xandar veteran Albert Zammit għadda fuq ir-radju li nebbaħna biex niltaqgħu miegħu sabiex jirrakkuntanna l-esperjenza tiegħu fil-waqt li għaddi dak li tgħallem mill-imrar tal-ħajja. Propju One News żar lil Zammit fid-dar tiegħu fejn saħansitra għandu studju sofistikat tar-radju u tkellimna miegħu dwar kif sentejn ilu skopra li għandu kanċer fil-prostata. Kienet aħbar li ġiet fuqu bħal sajjetta fil-Bnazzi. Mortant jirologista għal ħaġa oħra fil-fatt, ma kellha xejn staqsam ma dik il-ħaġa, eżaminani għalli jiena mhux li tlabtni jint ħandik, ejja l-isptar ħan niċċekkjalek għaliex naħseb li għandek kanser. Fil-fatt għal-grazja tal-ħaqtu fil-bidu. F'nofs din il-burraxka waqt li kienet jieħu l-kura u minkejja l-qtieħ il-qalb, Albert Zammit xorta waħda għamel minn kollox biex jibqa' jxandar fuq One Radio 92.7 u jkompli itella l-programmi mużikali tiegħu. Dan seta' jagħmlu biss meta ma jkollux appuntament l-isptar u sintendi kienu ħossu tajjeb. Dakinhar kont nagħmel il-programm nhar ta' ġimgħa mill-erbasijat mill-sija u kwart sal-5 fil-fatt kienu. U ġejt biex nagħlaq il-programm, però verament il-ġimgħa ta' wara ma kontx inkun naf jekk nkunx nista' nerġa' mmur nagħmel il-programm jew le. Minħabba l-fatt li bis-sitwazzjoni u bil-għada tiegħi kif kont u għadni żallum, kien jista' jkollok telefonata mill-isptar jgħidlek isma' ejja ħajkellmek konsulent, ejja ħadkellmek ners, ejja ħatagħmel xi treatment jew xi ħaġa. Iva, għax l-isptar vera jitoħsibek. Zammit jappella li wara l-maltemp jiġi l-Bnazzi u rakkonta magħna li waqt it-trattamenti kien hemm żminijiet li kienet jaqta' qalbu imma baqa' jiġġieled xorta waħda. Ħadd il-kimo, bdejt nieħu r-raġġi u l-effett tagħhom ma tistax tgħid se jkun. Tal-kimo aktar minn ir-raġġi. Ir-raġġi fil-fatt ma tħoss xejn. Rajt, pero il-kimo daqqa attakka li kaw, daqqa attakka li kem u jista' jkisrek, pero huwa bżonn jus. Zammit għalinna li waqt li kienet jieħu l-kimo u r-raġġi u minħabba li waqt it-trattamenti l-immunità titbaxxa ħadd ixriba u laqqa trieħ u spiċċa għatta 10 tiem f'koma. U mort l-isptar. Zammewni hemm, l-unika ħaġa li niftakar mbagħad kien li ngħid lit-tifel mur id-dar ġib li tablet u iċ-charger tal-alloġġ. Wara ma niftakar xejn. Wara sirt naf aktar tard li ftaħt għajnejja 10 tiem wara u dawk l-10 tiem ma nafx ġara. Barra ħafna ħolbli u għanispjegabli ġifieri ma tudel dak. Albert Zammit stqar ma' One News kemm huwa importanti li minn żmien għal żmien dak li jkun jagħmel it-testijiet u ma jitraskurax u appella lil kulħadd biex ma jqogħdux lura biex jagħmlu t-testijiet. Le, ma konx nagħmel testijiet tagħmlux bħali, jiena fil-fatt anke l-tfal 3 subien għandi, għattilhom isma' morru għamlu t-testijiet. Issa li għadkom żgħar u issa li forsi għadu fil-bidunet u tista' tilħqu u tneħħih u jkun aktar faċli u tbagħti ħafna inqas minn li bagħtejtien. Fil-fatt, però ġala darba tagħmel il-testijiet u tieħu l-kura, imbagħad tista' terġa' tgħix bil-ħajja normali tiegħek.